Il-budget soċjali mressaq mill-gvern ma setax kien manifestazzjoni aħjar tal-ħidma ċara u qawwija favur soċjetà aktar ġusta li qed jagħmel il-Partit Laburista. Liberu Soċjali Demokratiċi sa mitwaqqif tiegħu ħadem biex ikun aġevolati żgħir. Dan saħħu deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona fissem il-Partit Laburista b'reazzjoni għal budget. Cardona fakkar li dan il-budget mhux biss jindirizza lil dawk bidħul baxx, iżda jkompli jinċentiva aktar investiment biex permezz tiegħu jkun maħluq iktar xogħol. Punt li nnota li rrikonoxxew ukoll l-imsieħba soċjali. Is-Segretarju Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Bela ddeskrivit il-budget bħala l-aktar budget soċjali fl-aħħar 25 sena. Dan huwa budget li jindirizza lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn, budget li se jieħu lil Gvern Laburista qrib l-eruq soċjali tiegħu għaliex l-għan ta' Gvern Laburista huwa dejjem li joħloq soċjetà ġusta, illi joħloq soċjetà inklusiva. U allura kien hemm bżonn illi din is-sena wara illi Gvern ħassib li jkabbar l-ekonomija, jistabilizza, joħloq aktar xogħol u jinċentiva lin-nies joħorġu jaħdmu, din is-sena kien imess issa li nindirizzaw lil dawk li huma fil-faxxa ta' taħt tas-soċjetà. Min-naħa tiegħu deputat Silvio Parni samer referenza l miżuri ewlenin soċjali ta' dan il-budget, fosthom l-impenn li fi żmien 3 snin żgħażagħ taħt is-16-il sena f'familji fejn xi ħadd jaħdem ma jkunux f'riskju ta' faqar. Iż-żieda fil-pensjonijiet min stess iktar realistiku u l-għajnuna li qed tingħata permezz diversi miżuri lil min qiegħed fuq il-paga minima. Wa biss il-kap tal-Oppożizzjoni li b'reazzjoni tiegħu għal darb'oħra wera li huwa insensittiv u maqtuħ minn nies tqar Cardona. Il-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil baqgħu negattivi, baqgħu bitter fil-reazzjoni tagħhom għal ħafna mill-proposti illi għamel il-Gvern, partikolarment dawk illi l-oriġini tagħhom huma mill-stakeholders u mill-imsieħba soċjali. Madana kollu stqal il-Partit Laburista mhux sejħa li n-negattività ta' Simon Busuttil ixekkel mill-miżuri pożittivi ta' budget illi ħares li kulħadd jimxi l qudiem.